Nsemmilkom bibtiegħi, jiena Julian, illum ħanitkellem fuq il-partita ta' nhar is-Sibt li għadda bejn il-Liverpool kontra l-Burnley ġewwa Anfield fejn wara id-diżappunt tal-partita kontra l-Arsenal fl-Emirates fejn il-Liverpool kitilfu 3-1, il-Liverpool irritornaw bir-reb fejn qelbu it-tim ta' Vincent Kompany bl-iskor 3-1. Il-goals kienu skurjati mill-attakkanti tal-Liverpool Diogo Jota, Luis Diaz u Darwin Núñez li kombinazzjoni it-tlet goals kienu kollha headers u bekk il-Liverpool jirritornaw fejn hu posthom li huwa l-ewwel post, però sfortunatament is-City għandhom logħba nieqsa u meta jirbħu l-logħba nieqsa li għandhom għax is-City dejjem inevitabbli li ħajirbħu sfortunatament jaqbżuna. Imma ma nitkellem fuq il-partita tagħna. Kien ir-riżultat perfett li kellna bżonn wara id-diżappunt tal-ġimgħa ta' qabel, nerġa' nsemmi. Ovvjament il-partita kontra l-Arsenal kienet one-off fejn il-Liverpool dis-sena kienu konsistenti l-istaġun kollu fl-opinjoni tiegħi. U wara telfa waħda dejna semgħu ħafna kummenti minn rivali jgħidu li Liverpool sa hawnhekk għamlu jew inkella il-Liverpool mhumiex lesti li jieħdu l-lig illi għala volja is-City l-aħjar tim fid-dinja bħalissa xorta nkun ottimist li nistgħu nieħdu l-lig. Imma ma ġismu nieħdu għal-logħba b'logħba mbagħad naraw minn hemmhekk. Biex nitkellem fuq il-wirja ta' nhar is-Sibt, biex inkun onest, l-ewwel taqsima ma kienx l-aħjar wirja li kellna l-Liverpool, ġeneralment ma kienx l-aħjar logħba tagħna, ma dal-punt l-importanti li ġib ir-riżultat. Għal volja kien ħaqna nirpu at the end of the day l-ewwel ħaf kienet wirja daqsxejn ħażina u il-Burnley kienu tista' tgħid aħjar minna x'pa speċi id-defendew vera tajjeb ħafna u provaw jitellaw attakki u l-gowl tagħhom meta skurjaw l-equalizer ftit qabel il-half time kien gowl li kien ħaqhom jiskurjaw għax kienu ħarġu tajjeb fl-ewwel half. U għala volja l-gowl kien ħaqhom jiskurjaw il-Burnley ma nistax ngħid li ma kienx defending disaster tal-Liverpool għax l-azzjoni tal-corner qabel ma skurjaw Trent ħalla l-attakkant tagħhom ma nafx jismu bħalissa jaħrab faċilment u meta nata l-corner tal-Burnley il-plejer iskurja tagħhom kien immarkat minn żewġ plejers tagħna, Diaz u Endo. U ġismu u ma waqfux il-header milli jidħol. Kellna żewġ plejers oħra neqsin mill-partita li huma Alisson u Joe Gomez fejn kif irrappurtaw ċertu sorsi tal-medja li tilfu l-partita minħabba xi virus jew illness għax fil-kommenti ta' qabel il-logħba il-coach Jurgen Klopp konferma li hemm virus għaddej bejn l-iskwadra, però ma kienx semma l-ismijiet min kienu. Però il-bieraħ rajna l-Kelleher jilgħab, ġifieri tkun tista' tgħid li Alisson kien wieħed minnhom u Gomez ma kienx l-iskwadra wkoll, ġifieri nagħmel dawk it-tnejn kienu. Jota qed juri once again għal wieħed mill-aħjar finishers fid-dinja x'fittih ċans ħajamilulek. Skurja 9 goals fil-Premier League fit-18 logħba u
he stepped up meta għamilna da xar u nofs minn Mo Salah, ħabba l-Afcon kif ukoll weġġa, però mill-li smajna dal-ħar ftit ijiem Salah hija l-viċin biex jirritorna u għala volja kważi l-baħna kollha mill-ajru ta' nara supporters jgħidu l-isma' nilabu ħajja mingħajr Salah jew ma nibżonnuh. Kienet ħaġa li ħarqitni ħafna din kon semmejta fil-video ta' qabel meta tkellimt fuq il-partita kontra l-Arsenal. Semmejta kemm meta kont qed nitkellem jiena waħdi kif ukoll meta kelli l-konfront dirett ma' l-ħabib tagħna Kert. Imma pa' speċi għal volja konna tinġibu riżultati ma jfissirx li m'għandek bżonn mill-aħjar players li qatla pal klabb tiegħek pa' speċi u arguably l-aħjar player li għandna palissa. Tini ħav Trent reġa' sofra injuries fortunatament, però Klopp għalli għalla volja hija xi ħaġa mhijiex ħaġa serja, possibbli jitlef eżempju l-logħba kontra l-Luton kif ukoll il-Brentford ta' nhar is-Sibt li ġej kif ukoll milli jekk isser żbaljat nhar it-Tlieta u nhar l-Erba'. Imma nittamaw li fil-final insibu hemm lil Trent li jkun jista' jilgħab. U fit-tieni ħaf id-differenza ta' Harvey Elliott rajniha daħal u fl-opinjoni tiegħi biddel il-logħba, għamel żewġ assists, 10 minuti wara li daħal għamel assist lil-Colombian Diaz li dejjem sabiħa tara l-attakkanti tilgħabu fuq il-post ta' Salah miskurjaw. U kif ukoll għamel assist l-attakkant mill-Uruguay Darwin Núñez illi reġa' laqħal min qallu li flop jew li mhuwiex tal-livell. Kellna ċertu supporters tal-Liverpool li qalu hekk kif ukoll ħafna rivali. Li f'Nunez jiena nifhem ċertu nies li jgħidu pa' speċi ma kienx qed jiskurja biżżejjed. Dak l-argument nifhmu jiena. Ma sa ċertu punt naqbel magħhom għal volja minn mindu qlibna s-sena ġdida skurja daqsxejn mhux ħażin, però ma tistax taħbi l-impatt li ħalli għat-tim għax kif aqbad ngħid. Ikollok bżonnu jagħti qalbu dejjem jiġġieled u jilgħab għall-arma ġifieri u joħloq il-problemi lid-difiża niftakar iktar mill-logħba waħda fejn Núñez beda fil-bank konna tista' tgħid diżastru fl-attakku bidel il-logħba, waħda minnhom ta' Newcastle illi konna minna logħba sija Braġel Nies. U qabel ma daħlu konna ngħidu pa' speċi fl-ewwel ħaf daw ħajjem lew ħajtuna 3-4, imma daħal Núñez u beddilha partita skurja żewġ goals u mbagħad minn hemmhekk qisu Klopp garanti l-uktar logħba pa' speċi ma kienx qed jibda kull logħba, s-sena l-oħra rajni tista' tgħid nofs il-logħba beda lilha. U qabel il-partita ta' Newcastle f'Awwissu li għadda kien lab darbtejn imma kull ma kienu kemm jowsa xi kwart 20 minuta, ġifieri dal-plejer irid iktar logħbu. U minn mindu skurja l-gol kontra Newcastle it-tnejn li huma qisu rabaħ postu għalija. Għax ikollok bżonn plejer bħal Núñez għax joħloq il-problemi lid-difiża kif ukoll illi bikkreja ċansi tat-tim tagħna. Skurja gold, skurja header tajjeb ħafna ta' striker pur għalija. Kien sfortunat għax kien tilef ċans u mbagħad kelaqgħu tajb il-goaler, imma ma ngergirx fuq x'qed jagħtina Núñez bħalissa. Għala volja nixtiequ jiskur iktar, nkunu rridu jiskur iktar għax nafu kemm għandu potenzjal dal-plejer u niddejjaq pa' speċi nara ċertu supporters qabel ma beda jilgħab tajjeb ħafna jgħidu pa' speċi jaqtaw qalbu fuqu u pa' speċi
kif aqbad ngħid. Dan Nunes huwa plejer li fl-opinjoni tiegħi jien ta' ix-xahar li għadha meta tlajt il-logħba kontra Newcastle fejn kelli l-opportunità li nagħmel intervista għal Cop TV li hija waħda mill-iktar fan channels popolari tal-Liverpool fuq YouTube u semmejt li għalla folja il-goal return ma kienx l-aħjar u fl-opinjoni tiegħi għandna saqsu mistoqsijiet fuqha jiena qatt ma xtaqt li paspeċi imbjawh il-Nunes ma rridux li imbjawh. U semmejt ukoll li dan Nunes huwa long term project illi paspeċi once li l-goals jitlu regolari li qed naraw glimpses ta' daw l-affarijiet tul dax-xahar u nofs. Il-Premier League ħad tkun x'ismu kif jgħidu x'ismu the Prem will be in trouble għax plejer bħal Nunes ħaqqu jiskur regolari għax jirsisti għat-tim. Jagħmel minn kollox u huwa plejer li dejjem jagħti l-100% tiegħu. Imma dejjem nemmen il-li by time ħajkun dak l-striker illi kien mal-Benfica li kienet jiskurja 30 gol kull staġun. Kienet l-ewwel logħba li beda Andy Robertson wara l-inġeri tiegħu, ovvjament dan ġi wara li Gomez kien ma jiflax għall-partita ta' nhar is-Sibt. U kellu logħba pożittiva nemmen illi kien involut kemm fl-attakk kemm fid-diviża u nu pjaċi nara players li kienu ta' kontribut kbir għas-suċċessi tagħna tul dawn l-aħħar snin taħt Klopp jiżommu dawk il-livelli. Alla volja ma kellux il-wirja li sta tgħidha Robertson li kien fl-aqwa tiegħu kienet wirja tajba ħafna fl-Premier tiegħi. U wkoll rajna lil Lendo jibda l-ewwel logħba mindu rritorna mill-lob tal-Asja. U għala volja fl-ewwel ħabba ta' daqsxejn tina ħavi jistu sab ir-ritmu tiegħu ovvjament inti meta tirritorna wara ċertu ammont ta' żmien barra mill-iskwadra. Għal-bidu ħatibda daqsxejn pa' speċi ħadbat ingħaqaj jew ħassibha diffiċli għax sakemm taqbad ir-ritmu. Semmejt fil-video ta' qabel illi ħaġa pożittiva rajna Thiago jirritorna. Ma dik ir-ritorn kull ma dami ta' 10 minuti għax tul il-ġimgħa li għaddiet ħabbru li għandu injury fil-hamstring u ma fux kemm għandu barra, ġifieri fl-opinjoni tiegħi għandna naċċettaw li pa' speċi żmien għadda u nġibu xi ħadd ieħor li jagħtina iktar logħob. U vera ħasrax plejer kbir Thiago, napprezza li għamel għalina, kien għena ħafna meta konna niġru għal kollox. Imma ċertu players jirdu jaslu fi żmien li pa' speċi l-isma wasal fl-aħħar tiegħu napprezzaw li għamel magħna u nimxu għall-futur. Nirringrazzjakom tal-li segwejtu l-analiżi tiegħi. Issa ħanaddu għal reklami tal-programm u mbagħad għandna reazzjoni tal-ħabib tagħna Oliver tal-partita bejn l-Aston Villa kontra l-Man United. Nirringrazzjakom u nawguralkom il-lejla tajba. Wasal eluq żmien ommok, missierek, jew xi ħadd minn tal-familja, għandek xi okkażjoni jew xi attività mal-ħbieb u trid issib restorant tajjeb b'ikel ġenwin u prezzijiet qalbu ta' kulħadd?
Post wieħed għandek issib El-Katalan tax-Xajra fejn issib għażla vasta ta' pizza, pasta, grills u għaġin f'atmosfera b'element familjari. Għal bookings ċempel fuq 21 800 997 jew żur is-sit tagħna għal iżjed informazzjoni. El-Katalan, ir-ristorant għalik. Inselmilkom jiena Oliver Cicluna, jgħat ma'kom biex namlu l-analiżi tal-partita bej Aston Villa u tim ta' Manchester United li ntlabet ġewwa Villa Park. Logħba li fl-opinjoni tiegħi tim tal-United għalkemm kellhom bidu tajjeb u kienet logħba bilanċjata għax tim ta' Aston Villa kienu hemmhekk u pressaw anke fit-tieni ħaf u rew li rridu mhux biss isibu l-gow ta' draw imma jerbħu l-partita biex ovvjament iżommu il-fuq fil-klassifika. Xorta t-tim tal-United jien l-ewwel wieħed li kont qed immaqdru fl-aħħar ġimgħat qisu qabad jirpilja u nemmen li qed jaqbad jirpilja apparti li ħafna players li kienu on injury reġgħu daħlu lura ħallija li issa reġgħu weġġa Martinez fl-aħħar logħba kontra West Ham u għandu bej 6 u 8 ġimgħat barra imma naħseb Ten Hag qed jifhem iżjed x'għandu bżonn x'inhi il-formazzjoni li għandu jilab u d-difiża tat-tim tal-United għal dawn l-aħħar 3 logħbiet nista' ngħid hekk kienet difiża b'saħħitha ħafna importanti dik għax fil-logħb li bdejna naraw ta' qabel huwa ħafna midrabi żbalji tad-difiża li konna qed niġu umiljati logħba wara oħra. Però mhux biss jidher ukoll li il-3 persuni li qed jilagħbu fuq quddiem nirreferi għal Højlund u fil-ġnub għandek lil Garnacho u lil Rashford jisom qed jidraw il-logħba ta' xulxin qed ifittxu lil xulxin u hemm armonija bejniethom li jridu isibu x-xibka. Fil-logħb ta' qabel jiena stess bdejt inħok rasi għal fatt li jisu kulħadd beda jilgħab b'mod individwalist u ma kinux qed ifittxu lil xulxin. Garnacho huwa plejer li logħba wara logħba qed jurina li huwa li se jkun plejer ta' statura fl-opinjoni tiegħi. U anke waqt il-partita tal-bieraħ Garnacho lab il-logħba kollha b'mod konsistenti. Ma nistgħux ukoll noqsu milli nindirizzaw il-fatt li għalkemm Casemiro forsi qabel kellu l-injury ma tantx kienet ikun teffett f'dan is-season. Dan is-season għalkemm naqqas ftit xorta waħda qed ikun key player fil-nofs, ġifieri anke bl-introduzzjoni wkoll ta' Majnu il-plejer żagħżugħ li huwa plejer fl-opinjoni tiegħi li ieħor li se jkun qed jipprometti diġà qed jipprometti ta' 18-il sena u anki qudiemhom il-bieraħ fl-Ukrajna lil Fernandes jitla l-fuq u jattakka rajna lil Fernandes jinżel l-isfel u jiddefendi. Ovvjament għax kien jirrikjedi fil-partita li konna nilagħbu kontra Aston Villa li kienu qed jilagħbu home ukoll Aston Villa xi ħaġa li dejjem ħatkun ta' ħaġa pożittiva fit-tim li jkun qed jilagħb home li jkun qed jippressa iżjed ukoll.
Rajna gowl fil-17 minuta ta' Rasmus Højlund. Rasmus Højlund iżużu qabad issa li kif isib il-ballun jew jiġi ħiċ-ċans jitfgħu fix-xibka, nemmen li ħajkompli jimmatura bħala plejer, għandna bżonnu u jiena nawgura li fil-istaġun li jmiss ikun ferm aħjar u jibda jikkompeti ma' strikers ta' fama mondjali li jilabu ġewwa l-Premier League ukoll. Jalla wkoll ikollu jerġa' ċans jilab ġewwa Champions League fis-season li ġej għadna il-bot f'dak l-ambitu għax hemm l-Arsenal hemm it-Tottenham u l-Aston Villa xorta din punti iżjed mill-United u għalhekk il-United għadhom mhux fl-erja tal-raba tal-ewwel erba' postijiet, jiġifieri hemmhekk irridu naraw. Fit-tieni taqsima kif qed qabel il-logħba ħadet ċejra fej il-United kellhom jiddefendu iżjed u għax minħabba il-pressjoni li bdew jitfgħu l-Aston Villa kellhom ball possession ħafna ħjar minn tal-United. Fil-fatt sabu l-goal ta' draw, meta sabu l-goal ta' draw, Emery beda jemmen li jisetaw idawru dik il-partita għal-rebħ ta' Aston Villa. Imma s-soltu, sa' nista' nibda forsi nsejjaħlu naqra super sub, jidħol il-żagħżugħ McTominay, l-Iskoċċiż McTominay u fil-fatt bikros ta' Dalo u header ta' McTominay l-United il-bieraħ u l-logħba fl-aħħar ftit minuti tal-partita u bekk ksibna it-tliet punti li għandna bżonn. Daw huma it-tielet rebħa konsekuttiva fil-Premier League. Għalhekk nemmen li nibdew nimxu l-qudiem ma rridx naġġel, irrid nkun nżomm kawt mal-kummenti tiegħi, però l-affarijiet jidhru kemm xejn iżjed pożittivi mill-istadju li konna għaddejjin ikkraħtat minnu qabel il-festi tal-miliet ukoll. Jiena fuq il-partita ħaniqaf hawnhekk, niltaqgħu għall-logħba li jmiss fej United ħajkunu qed jintlaqgħu ġo dar ta' Luton fej ħajlabu kontra t-tim ta' Luton ovvjament. Tim ta' Luton għaddej minn vena tajba għalkemm il-partita ta' dan il-weekend tilifa imma il-tim ta' Luton jinxorta ibeżżani huwa tim li nħobb ma nafx għalfejn nifansjah imma u nemmen li se tkun partita tajba oħra u jalla l-United jerfu. Jiena minn hawn naddikom mal-kollega tiegħi Joseph Magri li jinsab naħseb kuntent fejn se janalizza l-logħba ta' Milan kontra Napoli. Insellmilkom niltaqgħu il-ġimgħa d-dieħla. Qed tfittex sofner ta' kwalità u li fl-istess ħin tibżaq għall-ambjent kull tip ta' deterġent li jinkludu skassatore tal-platti u tal-art li fihom inti tista' ġib il-fixkun tiegħek tibżaq għall-ambjent. Xarem oriġinali. Hemm 7 tipi ta' rwejjaħ differenti magħmulin minn ingredjenti naturali. Dan il-prodott ix-xarem oriġinali jinsab għal bejgħ mingħand il-ħwienet tal-Uso Sfuso ġewwa Rabat, Imġar, San Ġwan, Żurrieq u Għawdex mingħand il-House of Party li jinsab wara l-Arcadia. Għal aktar tarif ċempel 21 45 0910 jew fuq il-paġna ta' Facebook Uso Sfuso Malta. Partitarji ta' Napoli, partitarji tal-Arġentina, dilettanti tal-futbol in ġenerali, issimgħu sew
Game Breaker ser iġib statwa unika ta' Diego Armando Maradona, LP Bede Oro. Din l-istatwa, magħmula mill-ħadid u ta' dimensjonijiet 1:10, ser tkun disponibbli mill-aħħar ta' frar fl-istabbiliment ta' Game Breaker ġewwa Santa Venera għal prezz ta' 185 euro. Għal daqstant, jekk tixtieq li jkollok din l-istatwa unika ta' wieħed mill-aqwa players li qatrat il-logħba tal-futbol, fittex ibbukja il-kopja tiegħek ta' din l-istatwa ta' Diego Armando Maradona biex ma toħroġx iddiżappuntat. Game Breaker, l-aqwa l-logħob tal-PlayStation, Xbox u Switch. L-lejla tajba l-kulħadd, nittama li kellkom weekend mill-isbaħ. Ovvjament qabel nibda insellem lil kull min kien dilettant tal-karnival, għax għalkemm it-temp ma ġiex daqshekk favur kif xtaqna, però il-karnival naħseb xorta kien suċċess u proset il-dilettanti kollha li jaħdmu sena sħiħa biex jagħtu gost li speċjalment li tfal iż-żgħar u kull minnu dilettant għax il-karnival fl-aħħar mill-aħħar huwa part importanti mill-kultura Maltija. Il-bieraħ naħseb apparti li kienu 3 punti importanti immens. Waslet rebħa li kienet ilha li konna nistennewha mill-2015. L-aħħar darba li Milan rebħu lin Napli fil-kampjonat kienet fl-2015 meta konna ġej irbaħna bl-iskor ta' 2-0. Kien skura Jeremy Menes u Giacomo Bonaventura. Minn dakinhar law jew dro jew telfa ġewwa Napli fil-lig. Għax ovvjament is-sena l-oħra irbaħnilhom 1-0 fiċ-Champions League. Jiġifieri, però naħseb dak il-mument li ilna nistennew wasal. Għalkemm saħħa tajnhom 4, però dik kienet f'San Paolo mhux fil-lig. Fil-lig konna klifna 2-1 is-sena l-oħra wkoll. Jiġifieri home konna ilna ma nerbħu fuq 9 snin fl-aħħar wasal dak il-mument. Però ħadd kanu fuq logħba tal-bieraħ. Kif qed tajjeb, ġibna 3 punti, komplena saħħaħna fit-tielet post, postna fit-tielet post, jew nemmen li fit-tielet post m'għandniex għalfejn nitilfu qegħdin komdi bażikament. Qegħdin komdi fit-tielet post li nistgħu naslu t-tieni post jalla nieħdu l-lig, però bil-prestazzjonijiet tajbin ħafna li qegħdin jagħtu it-tim ta' Inter nemmen li ħadd tkun naqra impossibbli kemm baqalhom il-konfront dirett magħna mal-Atalanta u man-Napli. Jekk min issejjer żball ma jidhirlix illi għandhom xi konfront. U Bologna away, li kulħadd jaf li l-Bologna huma bugitin. Il-bieraħ ħdet il-logħba Bologna, skużawni, Milan Napli, u naħseb fl-ewwel 6 minuti, naħseb fl-ewwel 10 minuti anzi konna għadna ma qbadniex art. Għax Napli kienu perikolużi meta x-xut ta' Simeone għadda kemm xejn barra mill-asta u qed tgħidla qalbi ħajkonna nistennew sena oħra biex niksbu rebħa ġewwa Milan kontra Napli, però ma kienx il-każ. U mbagħad jidher li wara ovvjament kellna inġerji oħra sfortunatament it-32 waħda ta' dal-lista ġumma tal-Captain Davide Calabria spiċċa kellu jirtira mill-logħba ħafna kmieni wara inġeri illi ġibet il-masil u jisu Kavaxkarella jisu ħarruh, però mbagħad sapilla Alessandro Florenzi lesta li ġifieri ma nemminx li l-bira kellu għalkemm kien hemm azzjoni fejn kien perikolus, però ma naħsibx li kien Kavaxkarella illi rajna. U mbagħad Florenzi nagħmel biċċa xogħol tajba. Sa mbagħad fl-24 minuta wasal il-gowl ta' mill-isbaħ u maħdum tajjeb bejn Real u Teo Hernandez li Teo Hernandez xeħed fix-xibka għal 1-0 favur Milan li mbagħad l-iskor kompla sal-aħħar għajna b'dak l-iskor sal-aħħar tal-partita. U nemmen li sal-half time ħadnihom kellna fejn ukoll inkabru
li skor wara illi Rafael Leao ta' xut tajjeb u ġi salvat tajjeb mill-goler ta' Napoli Gollini. Li jumbat u mela, spiċċajna l-halftime wieħed xejn jidher li ma kienx hemm tibdiliet sa dak sa 60 minuta u komplejna wkoll bl-iskor ta' wieħed b'xejn. Però mbagħad naħseb mument fejn Milan kellhom jingħataw penalti wara faw fuq Loftus-Cheek illi kien l-aħħar raġel imbuttat għalkemm kien daqsxejn dubjus, però naħseb l-imbuttatura hemmhekk kienet. Ovvjament kif kulħadd jaf Dovjeri ma tantx għandu grazzja magħna. Ma tantx għandi xi ngħid fit-tieni ħaf, ma tantx għandi xi ngħid sa 70 minuta xi mbagħad daħal Simic, daħal Jovic u daħal ukoll l-Amerikan Yunus Musa Florenzi li daħal flok Calabria u kien hemm substitution oħra li għall-mument qiegħda mhijiex qiegħda tiġini f'moħħi. Però tajjeb illi ngħidu illi fl-aħħar kwarta tal-partita kienet tan-Napli. Mhux ħanoqgħod iġifieri naħbija fl-aħħar kwarta tal-partita kienet tan-Napli. Kellhom ġifieri fejn jġibu draw faċilment u naħseb ħaġa pożittiva li ġat il-bieraħ hija illi erġajna rajna il-Mike Manjan li nafu li ġab ħafna sejf tajbin, speċjalment fl-aħħar naqa tal-partita illi evita id-draw. L-unika naħseb ċans perikolus ħafna minn naħa ta' Napoli fit-tieni taqsima kien dak ta' Giancarlo Simic illi ġi mal-lasta kien ikun autogol għalkemm u prova jiddevja, però naħseb kieku kien autogol nemmen illi konna nitilfu il-punti minn taħt ħalqna. Raġel tal-logħba bla Dumutro Hernandez jekk ukoll intih minn 1 ta' 10 intih 9. Intih 9. Nemmen illi ma mhix żbalji kien konċertat tkun il-logħba kollha lab bi grinta, lab b'aggressività, lab il-pożizzjonijiet kollha u naħseb illi bieraħ kien ħaqqu ħafna dan ir-riżultat. Ħan nitkellem fuq Rafael Leao, kien hemm min maqdar Rafael Leao anke Milan stess għaliex mhux isib ix-xibka. Però fil-realtà niftakru ħaġa dan huwa winger, mhux attakkant. Il-bieraħ l-azzjonijiet u ħolqa kontra l-Frosinone l-azzjonijiet ta' Giroud u ħolqa kontra l-Empoli u kontra l-Udinese l-azzjonijiet ta' Loftus-Cheek u ħolqhom. Ġifier bażikament Italija xogħlu dan qed jagħmlu. Ma nistgħux nippretendu li kull logħba isib ix-xibka għax dan mhux attakkant mhux Inzaghi. U onestament nemmen illi naqqas Erling Haaland, laqqas naħseb laqwa striker li hemm fl-Italja Lautaro Martinez, għax jekk min issa jeżbal ilu ġiex lobik ma jiskurja. Ma jfissirx li xogħol ma jagħmlux tajjeb. Naħseb jiena. Mbagħad laqqas Inzaghi fl-aqwa tiegħu ma kien jiskurja fil-logħba jew Van Basten, għax naħseb attakkant bħal Van Basten ikun għaddew mit-sena oħra u d-dinja tkun taqas bisrat. Ġifieri ma nistax għax din jiena di onestament illi l-iddejjani kulħadd jippretendi li jsib ix-xibka li meta da xogħol li għamel l-Estes u l-bieraħ għamel xogħol tajb li kollu jitla' jinżel kien hemm mumenti fejn klirja l-ballu fejn jorda jitfalla ċans li ma tistennix illi jfallih plejer bħal dak imma il-futbol huwa dak li hu. Biex ovvjament u naħseb li editur ħajt qabla ħanna jitfalla dak iċ-ċans Lukaku kontra l-Inter nhar is-sibt li għadda li profa jaqbes il-Sommer meta ġie waħdu 1-on-1 miegħu. Naħseb Rafael Leao kellu 2 qudiemu. L-aktar plejer li impressjonat bih Matteo Gabbia minn doġilura minn mal-Villa Real naħseb sar il-Blata. Naħseb ovvjament issa li wasal biex jidħol li waslu biex jidħlu Fikayo Tomori, Malik Thiaw u Pierre Kalulu naħseb ħajkonna moħħna mistieħ bli selva tajba kemm nemmen illi jista' jkun illi hu post Malik Thiaw jew Pierre Kalulu ovvjament Gabbia qiegħed Blata. Yasin Adli plejer ieħor mill-aqwa l-bieraħ illi wkoll beda jirsisti u jikkreja chances. Onestament naħseb ikolli nagħti per 6 minn 6 il fuq it-tim kollu. L-unika wieħed li ddisappuntani kien Ismael Benacer, però ħadd siksu kollu ħanejt il-għala. Mela l-ewwel nett dan għandu kemm ġej minn inġera qawwija. Daħal lab kontra Sassuolo kontra l-Frosinone u biddel il-lob u mbagħad mar lafkon u lab il-bieraħ. Skużawni, lab kontra Sassuolo mar mill-ewwel l-African Cup u mbagħad ġie kontra l-Frosinone u lab il-bieraħ. Ġifieri naħseb illi ma rridux nistennew ħafna minn wara, ġifieri għaddu ma rajniex dak li huwa Benacer, però għad li qalli fin-nofs u labu tajjeb. Ovvjament ħassejna ħafna l-Olandisti Gianni Reinders
illa ħassejna ħafna Alġerja u hekk suppost kontra Monza u anke il-ġimgħa kontra l-Ewropa tal-Istada RNS jidher illi ħajkun magħna u ovvjament nalaqgħu billi ngħid illi l-bieraħ kienet rebħa meritata rebħa li konna kapaċi nżommu għalkemm kien hemm fl-aħħar minuti Napoli perikolużi però konna kapaċi nżommu u naħseb rajna wkoll lob tajjeb ta' Giancarlo Simic u Jimenez illi nemmen illi l-futur qiegħed hemm. Ħani ħafna għamu fuq il-lob u ħanitkellem 3 minuti ta' kollox għalfej di kienet ġimgħa pożittiva. Ovvjament kienet ġimgħa pożittiva x'il-bieraħ ġibna rebħa importanti. Però din il-ġimgħa ħarġet uffiċjalment li Redbert biex niftehmu Redbert hija l-kumpanija li bħalissa għandha fidejha it-tim tal-Milan inxtrat l-art San Donato għal 40 miljun. Jiġifieri nemmen illi għalkemm ilu ilna nistennew il-ground fuq 10 snin jekk hux iktar u kif qed l-aħħar darba mal-kollegi li kienu hawnhekk u kemm darba diskutejt mal-retur wieħed mill-idolu tiegħi Silvio Berlusconi naħseb l-unika ħaġa illi m'għamilx kemm ilu fil-politika kemm kien ilu President tal-Milan bis-saħħa politika li kellu ġewwa l-Gvern nemmen li seta' jagħmlu. Inxtrat l-art għas-somma ta' 40 miljun. Jiġifieri bażikament għalkemm ilna nisimgħu ix-xnijat tal-ground nemmen il-qatt ma konna daqshekk fil-qrib illi jiġi konfermat illi fl-2028 ħajkonna il-ground tal-Milan. Jiġifieri naħseb illi bħalissa jiena ħankun onest minn ix-xifen tad-diriġenza preżenti ta' Ġeri Kardinale u Furlan li qed imexxu lit-tim tal-Milan bħalissa, però nemmen illi fuq din il-biċċa xogħol nemmen illi qegħdin jagħmlu biċċa xogħol tajba ħafna jidher illi ħajħallu il-futur tal-Milan. Mid-diera għadu kemm daħal messaġġ li l-Udinese jinsabu minn fuq. Jidher li l-Udinese sabu kontra Juventus dan ifisser illi jekk kollox jibqek Milan jiġu punt taħt it-tieni post Juventus. Nemmen illi bil-prestazzjonijiet li tajna minn dubbiet l-2024 nemmen illi it-tieni post ħaqna noħduh. Ovvjament l-ewwel post jalla nieħdu l-lig, però kif qed tajjeb l-Inter bħalissa irridu ngħidu l-verità għalkemm kien hemm xi gow sulobbiet dubbju se nemmen illi din is-sena kienu l-aqwa tim u huwa meritat jekk ovvjament l-iskudetto jintrebaħ minn Inter. Jiġifieri mhix ħanoqgħod indur mal-lewża għalkemm ħajjunataw it-tieni stilla però ma ninsewx li kampjonat minnhom kien fuq il-karta tal-2005 l-2006. Però l-istorja hija dik li hi. Jiġifieri anke eżempju fit-tieni ħaf nemmen kontra Roma nemmen il-fetti ħaf l-Inter li Roma kellu wob. Jiġifieri bil-verità ngħid, però aħna importanti li nibqgħu għaddejjin dan ir-ritmu tajjeb u ma nfallux logħba, ma nitilfux logħba. Jiena dak kien kollox minn naħa tiegħi nerġa' nkun magħkom nhar il-ġimgħa għad-diskussjoni tal-Europa League Milan kontra Stade Rennes hija kompetizzjoni importanti jiġifieri bażikament għax ovvjament jidher li għandna postna konfermat mill-Champions League, jiġifieri bażikament jidher li ħandaħlu 20 miljun minn Decatelar mill-bejħ ta' Decatelar kemm nissejjer żball kull tim fl-Italja li jidħol Champions League jieħu xi 20 miljun żejda u x'hekk jekk nissejjer żball fl-editur. Minn xi 20 u 30 miljun. Jiġifieri din tista' wkoll tgħinna biex finanzjarment jerġa' jkollna transfer market tajjeb kif kellna is-sajf li għadda. Dak kien kollox minn naħa tiegħi nirringrazzjaw iwa mela nsellem ukoll il-kollegi ta' qabli Julian Grixxi u Oliver li tawkom briefing ta' x'ġara l-bieraħ fil-logħbiet Man United u Aston Villa u Liverpool u Burnley. Nirringrazzjaw l-sponsors tagħna El Catalan, Game Breaker, Spaces, Kimi Clean u The Barber Shop li dejjem jgħinuna biex nkunu u grazzi l-aħħar mhux qas grazzi lilkom li dejjem issemmuna li issegwuna u tagħtu l-appoġġ tagħkom lill-Kamra Sportiva. U għada wkoll li konna magħna lil Marx Kembri għall-logħba li qed tintlab bħalissa Juventus u Udinese u konna wkoll lil Karim għall-logħba Chelsea u Crystal Palace li naħseb ħatibda minn hawn u ftit ieħor u wkoll segwu il-YouTube channel tagħna illi dan il-programm ħajjikla dalwaqt. Dak kien kollox minn naħa tiegħi il-lejl tajjeb u nawgura l-ġimgħa tajba l kulħadd u nispera li fl-aħħar jumejn tal-Karnival joħroġ temm tajjeb biex id-dilettanti tagħna igawdu dak li ħadmu għalih. Grazzi u lejl tajjeb.